Aktar minn 80,000 euro inġabru għal Puttinu Kerz fil-mixja annwali mill-Pjazza tal-Mellieħa għall-Isla. Għal sena oħra Puttinu reġa' għat aktar minn 10,000 persuna sabiex mal-ewwel tokki ta' nhar il-ġimgħa l-kbira imxew il-mixja li permezz tagħha nġabru dawn il-flus. Din il-mixja li issa tinsab fil-15-il sena tagħha evolvit minn mixja ta' ftit għexieren ta' persuni għal mixja li għaliha attendu 1000 kbar ta' persuni ta' kull età. Apparti s-sem tal-eluf ta' persuni, din il-mixja tara l-parteċipazzjoni ta' għexieren ta' persuni li minn wara l-kwinti ikunu qed jieħdu ħsieb il-loġistika tal-attività. Minn xufiera ta' minibuses li jkunu qed jiġbru l dawk li ejjew, sal-pulizija li jħarsuż-żamma tal-ordni u l-ħarsien tal-atleti kollha mill-perikli li ġib magħha mixja minn numru ta' toroq arterjali. Anġel Kuxkieri minn Puttinu Kerz irringrazzjat lil Maltin għal ġenerożità li dejjem urew u fakret li bħalissa l-25 appartament ta' Puttinu jinsabu kollha mimlijin. Għal daqstant il-proġett li jmiss għal Puttinu huwa li jinxtraw 40 appartamenti ieħor fiċ-ċentru ta' Londra. Daw in-nies fit-tbatija tagħhom ħankunu magħhom biex ovvjament nkunu nistgħu nipprovdu din l-akkomodazzjoni b'xejn għal dawk il-pazjenti kollha li jridu jitilgħu l-Ingilterra. Aktar tard il-lejla mistenni jkomplu jinġabru aktar fondi waqt programm speċjali ta' Xarabank.